F'diskussjoni ma' studenti ta' 9 sena fis-sekondarja ta' Żejtun li temmew b'suċċess kors dwar l-ewwel għajnuna għas-saħħa mentali, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela saħqet fuq l-importanza li l-isfida tas-saħħa mentali nindirizzawha fil-komunità tant li din trid tkun marfa u mħarġa biżżejjed biex tgħin lin-nies b'tali diffikultajiet. Dan il-kors li jaqa' taħt il-kappa Speak u li beda jingħata lill-istudenti ta' 9 sena fl-iskejjel kollha se jkompli qajjem l-għarfien dwar is-suġġett u jgħin lill-istudenti jifhmu aħjar l-ewwel tip ta' għajnuna li tingħata f'każ li jiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet simili. Il-kors ta' 25 siegħa jgħod kemm għall-istudenti kif ukoll għall-edukaturi u r-riżultat ta' donazzjonijiet fl-inizjattiva Smiles with Miles li mexxiet Dr. Lidja Bela finanzjament mill-Bank of Valletta. Sissa, il-kors għamluh madwar 5,000 student u 330 edukatur. Is-saħħa mentali għalija tfisser il-ħsibijiet ta' persuna jekk mhumiex tajbin jew ħżiena u emozzjonijiet li jistgħu jaffettwaw id-deċiżjonijiet ta' persuna jekk mhumiex tajbin jew ħżiena. F'dan il-kors aħna tallimna x'għandna bżonn nagħmlu jekk aħna ninqabdu ġo sitwazzjoni bħal din tas-saħħa mentali, kif ukoll aħna kif nistgħu ngħinu lil ħaddieħor jekk hija din il-problema. Semmejna wkoll helplines li nistgħu nużaw bħal 179 u kellimni.com, kif ukoll semmejna wkoll lil min nistgħu nkellmu aħna bħal parents, guidance teachers, psikjatri, ħbieb close ħafna tagħna, kif ukoll adulti li nafdaw. Dr. Lidja Bela spjegat li permezz tal-kors se jkunu jistgħu jinelbu t-tabu u l-istigma b'rabta mas-saħħa mentali. Kemm huwa importanti li konna għarfien u prevenzjoni tas saħħa mentali, rajna l-istudenti hawnhekk tajnihom lodda biex jkunu jistgħu jidentifikaw meta huma jew sħabhom jew xi ħadd tal-familja tagħhom għaddejjin minn sfidi ta' saħħa mentali.